Informazzjoni li waslet għan Net News turi kif persuni jew persuni li l-identità tagħhom mhix magħrufa qed ibieħu b'mod illegali kopji tal-liċenzji tas-sewqan f'isem Transport Malta. Meta wieħed jibgħat messaġġ fuq numru partikolari u jitlob biex ikollu liċenzja tas-sewqan qed jiġi gwidat eżatt x'għandu jagħmel biex jakkwista. Wieħed qed jintalab jażel il-kategorija tal-liċenzja tas-sewqan fosthom karozzi, muturi jew trakkijiet biex imbagħad jingħata l-prezz skont il-kategorija. Hemm messaġġi jgħidu li dawn il-liċenzji huma mirati b'mod speċjali għal dawk li jafu jsuqu għalkemm l-ebda prova ma tingħata ta' dan. Wieħed jista' jingħata wkoll liċenzja tas-sewqan biex ikun jista' jsuq taxi jew cab. Dan ifisser li jkun qed ipoġġi f'periklu mhux biss dawk fit-triq iżda wkoll il-passiġġieri li jkollu miegħu għaliex il-liċenzja qed tispiċċa f'idejn nies lanqas biss qed ipoġġu għat-test tal-karozza. Każ simili kien ħareġ fil-beraħ ġimgħatilu meta l-Pulizija bdiet tinvestiga allegazzjonijiet li bdew isiru fuq il-mezzi soċjali fejn kien iċċirkolat messaġġ ta' individwu li qed ibih tag li permezz tagħha wieħed ikun jista' jsuq vetturi b'wipeplate f'pajjiżna mingħajr ma jkollu liċenzja tas-sewqan. Dawn it-tags ikunu falsifikati u allura dan kollu jindika li jekk sewwieq ikun qed idur fit-toroq ta' pajjiżna b'dawn it-tags qed jagħmel hekk b'mod illegali.